26 ta' Lulju, San Ġwakkin u Sant'Anna, ġenituri tal-Verġni Mqassma Marija, għexu fl-ewwel seklu qabel Kristu. L-ismijiet ta' missier u il-Verġni Mqassma Marija kienu Ġwakkin u Anna. Anna tfisser grazzja. It-tnejn kienu mit-tribu ta' Ġuda, mid-dar tas-Sultan David. Fi xjuħithom marru joqogħdu f'Ġerusalemm mill-Galilija u hemm kellhom tarbija li semmewha Marija li probabbilment kienet l-unika tarbija tagħhom. Fir-4 seklu inbniet knisja aktar minn Santa Elena fuq il-post fejn jingħad li kien hemm id-dar li fiha kienu jgħixu. Dan nafuh minn tradizzjoni antika għax mill-iskrittura ma nafu xejn dwarhom. Fil-Vanġelu insibu il-waħda mara jisimha Marija u hi imsejħa Oħt Marija, Om Ġesu, Ġwanni kapitlu 19 vers 25. Din x'aktarx li kienet il-kuġina tagħha għax f'dak iż-żmien fil-Lvant hekk kienet id-drawwa li jsejħu l-qraba ta' xulxin. San Ġwakkin u Sant'Anna kienu in-nanniet ta' Ġesu. Aktar dettalji. It-tnejn kienu mdaħlin fi żmien, imma ulied ma kellhomx, għalhekk huma għamlu wegħda li jekk ikollhom tarbija joffruha lil Alla. Il-ġrajja ta' ġenituri anzjani li kellhom ulied fi xjuħithom insibuha diversi drabi fit-Testament il-Qadim kif ukoll fit-Testament il-Ġdid fil-każ ta' twelid ta' Ġwanni l-Battista. Dan ifisser l-intħil speċjali ta' Alla fit-tnissil ta' dik it-tarbija billi jkun irid minnha missjoni speċjali. Fil-każ tal-Madonna, it-tnissil tagħha kien verament wieħed speċjali, mhux biss għax kienet immakulata, imma wkoll għax minnha kellu jitwieled il-mixtieq Messija. Id-devozzjoni lejn Sant'Anna hija qadima fil-Knisja. Fis-seklu 6 Ġustinjanu iddedika knisja lil Sant'Anna f'Kostantinopli. Il-qima lejn San Ġwakkin bdiet fil-Lvant madwar 2 sekli wara. Il-fundatur tal-Mużew San George Breka kien devot ħafna ta' Sant'Anna li ġenjalment kien iħobb isejħilha in-nanna ta' Ġesu. Kien bil-pariri tiegħu li l-Knisja l-ġdida tagħha ta' Wiet il-Għajn, l-unika parroċċa fil-Gżejjer tagħna, tibqa' dedikata lil din Qaddisa, il-Verġni Mbierka. U xerret id-devozzjoni leha u kellu jmut propju fil-festa tagħha fis-26 ta' Lulju tas-sena 1962. Ġewwa l-gżira ta' Għawdex insibu kappella ċkejkna fil-bajja ta' Dwejra li wkoll hija dedikata lil Sant'Anna u ħafna jmorru jinvistaw din il-kappella, speċjalment dawk li jkunu ser isiru ommijiet jew il-koppja b'ringrazzjament għall-wilied tagħhom. Qari mid-diskorsi tal-Isqof San Ġwan Damasċenu bit-titlu Mill-frott tagħhom tarfuhom. Anna kienet seġġiq fid-dinja lill-Verġni Omm Alla, għalhekk in-natura ma ssugratx tibda taħdem qabel il-grazzja, iżda iċċaħdet mill-frott sa mal-grazzja tkun tagħti il-frott tagħha. Għaliex hekk meħtieġ li l-ewwel titwieled il-bint il-kbira li minnha kien għad irid jitwieled il-kbir fost il-ħlejjaq kollha li kollox fih qiegħed iżomm. Ġwakkin u Anna, bnedmin imbierka, il-ħolqien kollu huwa obbligat lejkom għax permezz tagħkom seta' joffri l-aqwa don lill-Ħalliq tiegħu, jiġifieri l-Omm Safja li hi weħeda kienet tixraq lill-Ħalliq. Ifraħ Anna, mara bla tfal li ma wlidx, infex fajjat ta' ferħ u għana, int li ma ġarrabx l-uġieħ tal-klass. Intela bilena Ġwakkin, għax minn bintek tweldinna tifel, ingħatanna iben u jsemmuh kunsillier tal-għaġeb li jħabbar is-salvazzjoni lid-dinja kollha. Alla setan, dan it-tifel u Alla.
O Ġwakkin u Anna, bnedmin imbirka u l-iżjed safja, intom tinarfu mill-frott tagħkom kif jgħid il-mulej, mill-frott tagħkom tarfuhom. Intom għextu kif joġob lill-Alla u kif kien jixraq lil dik li twildet minnkom. Għaliex bil-ħajja safja u qaddisa tagħkom tajtu ġawra lid-dinja, dik li kienet verġni qabel it-twelid, verġni fit-twelid u verġni wara t-twelid, dik li waħedha baqgħet dejjem verġni fir-ruħ, fil-qalb u fil-ġisem. O Ġwakkin u Anna, bnedmin l-iżjed safja, intom ħaristu s-safa skont ma titlob il-liġi naturali u ksibtu minn Alla ħaġa li tisbuq il-qawwa tan-natura għax ġibtu fid-dinja lill-Omm Alla li ma arafiex raġel. Bil-ħajja tagħkom ta' bnedmin tajba u qaddisa ulidtu bint aqwa mill-anġli u li issa hija sit l-anġli u tfajla ta' ġmiel u ħlewwa tal-għaġeb, bint Adam u Omm Alla. Ħinja il-ġnub u l-ġuf li minnhom tnislet. Ħinja id-dirajn li ħadnuk u x-xuftejn tal-ġenituri tiegħek li tawk kemm il-bewsa safja biex ħarsuk bimħabbithom u tibqa' dejjem u f'kollox verġni. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu, għajtu bil-ferħ, għajtu la tibżawx. Illum hija l-festa tan-nanniet. Din il-festa għandha tfakkar lin-nanniet dwar ir-responsabbiltà tagħhom li jistabbilixxu ton għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Huma għandhom jagħtu ħajja lit-tradizzjonijiet qaddisa u jgħallmuhom lin-neputijiet tagħhom. Iżda l-festa għandha wkoll messaġġ għal ġenerazzjoni żagħżugħa, tfakkar liż-żgħażagħ fil-perspettiva akbar tal-anzjani, fil-profondità tal-esperjenza tagħhom u fl-apprezzament tar-ritmi profondi tal-ħajja. Dawn huma kollha parti minn erf li m'għandux jittieħed bħal donnu mhux importanti jew jiġi injorat. Fil-Kostituzzjoni Pastorali fuq il-Knisja f'dinja moderna numru 52 insibu dan. Il-familja hija il-fondazzjoni tas-soċjetà. Fiha diversi ġenerazzjonijiet jiltaqgħu flimkien u jgħinu lil xulxin biex jikbru fil-erf u jarmonizzaw id-drittijiet personali mal-bżonnijiet tal-ħajja soċjali. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. Mulej Alla ta' missirijietna, inti ħtart lil San Ġwakkin u l Sant'Anna u tajthom il-grazzja li minnhom titwieled Omm ibnek magħmul bniedem. Bit-talb tagħhom għamel li aħna niksbu is-salvazzjoni li int wett lill-poplu tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.